Wara li f'Settembru li għadda l-medja tal-Partit Nazzjonalista u Giovanna De Bono għamlu kampanja sieħa jippruvaw iħammġu lill-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo, il-kampanja tagħhom sfaxxat fix-xejn permezz ta' stqarrija li ħarġet Media.Link Communications matul il-jum tal-Erbgħa. F'din l-istqarrija ħareġ li Media.Link u d-Deputat Nazzjonalista Giovanna De Bono formalment irtiraw l-allegazzjonijiet kontra Refalo u skużaw ruhom għal dak li ġara. F'dawn l-istejjer kien allegat li l-Ministru kien sejjaħ personalment lura l-vapur tal-GoZo Channel MV Gawdos fiċ-Ċirkewwa biex jabbililu u lil xi passiġġieri oħrajn, xi ħaġa li ma kinitx minnha. Fil-fatt brabta ma' dan Media.Link Communications u d-Deputat Nazzjonalista Giovanna De Bono aċċettaw id-dikjarazzjoni ġuramentata li għamel il-Ministru Refalo li għalkemm ċempel l-uffiċjal tal-GoZo Channel dwar it-tluq tal-vapur vojt miċ-Ċirkewwa ma kienx hu li sejjaħ lura l-vapur. Kien l-uffiċjal tal-GoZo Channel li ordna lil Gawdos jirritorna biex jiġbor lilu u lil passiġġieri l-oħra mingħajr ma informa lill-Ministru li se jagħmel dan.